Il-Presepju Malti se jkun l-ewwel presepju mhux magħmul fl-Italja li se jintrema fil-Vatikan. Dettalji dwar dan ingħataw f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici. Il-presepju fil-Pjazza San Pietru tal-Vatikan ilu jintrama sa mis-sena 1982, tradizzjoni li dwarha tkellimna mal-Vatikanista Frank Zammit. Ikun storiku u ħajkun avveniment indimentikabli għax is-soltu is-Santa Sede jaċċettaw presepji minn reġjuni Taljani. Allura Malta ħatkun l-ewwel stat li ħatamel dak li kienu jagħmlu s'issa l-istati ir-reġjuni Taljani. Il-presepju li se jintrama sar mill-artist Awċi Manuel Grek li esprima s-sodisfazzjon li x-xogħol tiegħu se jintwera f'belt daqshekk importanti għall-arti. Grek ilu jaħdem fuq dan il-presepju sa minn frar li għadda u miegħu kellu 9 persuni oħra. Fin-nofs għandna l-grotta tradizzjonali bl-Islat Emmaġi, għandna sajd ieħor iġib l-ambjent ix-xari, il-Blat Salvaġġ li nsibu Malta u kif ukoll hemm qar u minnu hemm Sporġu Tluzzu, misbuħ eżatt kif narah fl-Ippra Maltin, u n-naħa l-oħra il-villaġġ tipikament Malti fejn minn ġa triq dejqa ħajder Dun Ġorġ ġej berba' tfal rappreżentazzjoni tal-proċessjoni tal-mużew li introduċa Dun Ġorġ Preka. Dan l-avveniment storiku qed jitqies bħala wieħed importanti wkoll għall-Orkestra Nazzjonali. Hekk kif għall-okkażjoni din se tkun qed tesegwixxi wħud mill-aktar kompożizzjonijiet ta' Beethoven li jitqisu bħala wħud mill-akbar biċċiet mużikali li qatt inkitbu. L-Orkestra f'Ruma se tkun taħt id-direzzjoni tas-Surmast Brian Xkembri. U dan ix-xogħol jismu l-Missa Solemnis dinja qudiesa sagra sewwa li Beethoven immużika skont ir-riti tal-Knisja u li fiha wara il-majstrija tiegħu f'dak li hija kreattività mużikali fil-kompożizzjonijiet u fejn fih wara l-ġenju tiegħu mhux biss bħala mużiċist imma anke bħala bniedem li jaħseb fuq il-kwistjonijiet tal-bniedem, fuq il-mistoqsijiet eterni tal-ħajja, tal-mewt. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li dan huwa pass ieħor importanti għall-kultura Maltija fejn artisti u anki mużiċisti qed jingħataw l-opportunità li jesibixxu xogħolhom barra minn xtutna. It-tieni valur huwa dik ta' diplomazija kulturali fejn nemmnu li l-kultura huwa mod ta' kif inti tista' tidħol fi dialogu ma' pajjiżi barranin, ma' popli barranin, ma' kulturi barranin biex ikun hemm iktar paċi u armonija fir-reġjun li ngħixu fih. Il-presepju se jkun nisibit fil-Vatikan sa mill-ewwel ġimgħa ta' Deċembru sa 8 ta' Jannar, imbagħad jibqa' jiġi esibit f'pajjiżna fis-snin ta' wara. Min-naħa l-oħra l-kunċert se jittella fi-17 ta' Deċembru. Dawn iż-żewġ avvenimenti qed isiru b'investiment ta' kważi €9 miljun.